Fl-aħħar jiem il-kaċċa kienet diskussa fuq ħafna livelli differenti b'każijiet ta' kaċċa legali li ħolqu diversi kontroversji bejn għaqdiet opposti. Waqt li kienet jieħu sehem fuq breakfast it-tlieta filgħodu s-segretarju parlamentari Rodri Galdes tkellem dwar l-impenn tiegħu fil-qasam tal-kaċċa fejn madwar 15,000 kaċċatur jipprattikaw dan il-passatemp. Tkellem ċar dwar il-kaċċa u nsib u qal li l-gvern ħajkun qed jimxi mar-regolamenti tal-Unjoni Ewropea. Rodri Galdes jgħid li għalkemm mhuwiex faċli jkun hemm kunsens bejn l-FKNK, il-BirdLife u l-Pulizija huwa sostna li qed isir xogħol tajjeb ferm bejn laqdiet differenti. Kienet xi ħaġa tajba li kellek ukoll laqdiet qed jipparteċipaw fl-infurzar. Fejn inti għandek fost oħrajn anke l-FKNK kien hemm numru ta' nies pajżana li kienu qed jassistu l-Pulizija dwar min kienet jabbuża u anke jgħinu biex ikun hemm ipproċessar mill-ewwel ta' każijiet bħal dawn. Huwa fakkar ukoll il-gvern ħajkun qed iħares ċertu kundizzjonijiet u fakkar fit-tneħħija tal-liċenzja ta' 50 euro. Rodri Galdes tkellem ukoll dwar il-ħarsien tal-annimali u sostna li ħajkun qed jaħdem fuq santwarji u proġetti ġodda li jilqgħu fihom annimali abbandonati. Sa dan it-tant is-segretarju parlamentari tkellem ukoll dwar il-qasam tas-sajt u l-importanza li s-sajjieda jkollhom id-drittijiet tagħhom imħarsa b'mod li jżommu s-sajt sostenibbli. Trabat ċertu regolamenti ma ħadd iħolliha. U jidher li l-argument tagħna jkolli ngħid bi pjaċir ngħid li f'dal-aħħar donnu qed jiġi aċċettat. Allura fejn huwa dak li huwa tas-sajjied ħan insistu għalih għax nemmnu li aħna drittijiet tagħna minn pajjiżi oħrajn huma għandhom ikunu hemm. Rodri Galdes temm jgħid li ħajkompli jaħdem f'kull settur fid-dekasteru tiegħu biex jiżgura bilanċ sostenibbli.